1958 fil-Polonja Karol Wojtyła isir isqof. 1958 fit-Turkija jitwieled Mehmet Aljaċka. Karol Wojtyła ta' 8 snin jitlef lill-ommu. Mehmet Aljaċka ta' 8 snin jitlef lill-missieru. 1978 f'Ruma il-Kardinal Karol Wojtyła jinħatar Papa. Habemus Papam Wojtyła. 1978 fit-Turkija Aljaċka jingħaqad mal-organizzazzjoni terroristika neofaxxista Grey Wolves. 1979 Papa Wojtyła iżur għatta pajjiżi, fosthom pajjiżu l-Polonja u t-Turkija. 1979 fl-istess Turkija Mehmet Aljaċka joqtol lil Abdi Ipekçi, ġurnalista xelluki. 1981 it-13 ta' Mejju, jum it-tifkira tal-Madonna ta' Fatima. Papa Juan Pawlu pjana li jiltaqa' mal-fidili fi Pjazza San Pietru. Mehmet Aljaċka ikollu pjan differenti. Attentat taqtil fuq il-Papa. Waqt id-dawra tal-Papa fuq il-Pop Mobil, għatta idejni xaxpur. Iżda id oħra titponta pistola leħ. Tisparalu diversi tiri u tolqtu. Id-dinja tinħasad. Il-Papa jintlaqat fl-imsare, fidu tax-xelluk u fid-driegħu tal-lemin. Jitlef ħafna demm u ssillu operazzjoni ta' aktar minn 5 sigħat. Il-Pulizija Taljana tarresta lil Mehmet Aljaċka. Iħawwad fil-kliem dwar min se taqabdu jagħmel l-attentat fuq il-Papa. Isir il-ġuri u jeħeromlu l-ħabs. Nejn 20 ġurnata wara, il-Papa joħroġ mill-isptar u jerġa' lura fil-Vatikan. Iżda l-akbar ġrajja minn dawn kollha il-maħfra. 1983 Juan Pawlu II jżur lil Aljaċka fil-ħabs u jaħfirlu. Minkejja li seta' tilef ħajtu, il-Papa ħafer l-attentat li sar fuqu fit-13 ta' Mejju 1981 nhar it-tifkira tal-Madonna ta' Fatima. Dakinhar li kien hemm lit li sparatlu u lit l-oħra li salvatu.